Sadan it-tant jiena ċaqlaqt illa lix għadu kemm ingħaqad magħna anki s-sur Cremona li ġej mid-Dipartiment tas Servizzi Soċjali ħalli miegħu nibdew nirrispondu ħafna mill-SMS li rċevejna. Jiena nħobb telefonati, George, nħobb il-kuntatt dirett mat-telespettaturi tagħna, allura ekku, nagħtu ċans anke telespettaturi aktar tard biex jagħmlu kuntatt magħna. Għalissa li se nagħmlu ntellaw in-numru tal-SMS 50617000 biex jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ jistaqsu xi ħaġa, tistgħu tibgħatu l-SMS. Importanti dejjem kif ngħidu meta tibgħatu SMS ibatu id-dettalji personali tagħkom ħalli kemm jista' jkun niġu bir-risposta definittiva. Eżattament. Dejjem ikonna bżonn id-dettalji tal-persuna għax hekk inkunu nistgħu wkoll aħna nagħtu l-informazzjoni kemm jista' jkun malaj u anke fl-istess ħin niċċekkjaw il-każ kemm jista' jkun malaj. Ħanibda Ġorġin, illa li għandna ftit messaġġi mhux ħażin nixtieq forsi naqraw kemm jista' jkun minn dawn il-messaġġi u nagħtu risposti. Mela xi ħadd bagħtilna SMS bl-ID card number bin-numru tal-mobile, applika l-pensjoni tal-irtirar ta' 64 sena tagħna id-data ta' twelid fit-19 ta' Mejju ta' 59, fis-16 ta' Marzu tal-2023 u għadu applika u għadu marċiva xejn għalinna kemm se jieħu pensjoni, diġà għandu pensjoni tat-Teżor u applika illi se jibqa' jaħdem. Iċċekkja id-Dipartiment darbtejn u qalulu li l-applikazzjoni għadha ma ġietx proċessata. Tista' tgħin ftit għalinna tiċċekkja li ftit tagħna anki dettalji dokumenti tal-FSRU tat-Teżor ta' fejn jaħdem kollox għandhom qed jgħidilna. Ma ħanaraw x'għandu xi jgħidilna. Kellu raġun. Fil-verità ħallejtu dal-SMS minħabba li ppruvaw iċemplulu ma setgħux jikkuntattjawh. Iva, il-pensjoni nista' nassiguraħu nsaraħlu moħħu illi hija maħduma u fil-jiem li ġejjin se jkun qiegħed jirċievi in-notifika bir-rata tal-pensjoni kemm se tkun qiegħda jiġi eliġibbli għaliha. F'dak il-każ ma kien hemm xejn ħażin dak li sottometta mal-applikazzjoni is-sottometteħ fil-ħin, is-sezzjoni ħadmitu fil-ħin ukoll u jgħat jirċievi l-pensjoni fl-età pensjonabbli tiegħu. Ġifieri diġà beda jirċevihom. Iva. Issa xi ħaġa li xtaqt nistaqsijax u qed jgħid li għandu żjed minn pensjoni waħda sema il-pensjoni tat-Teżor dik taffettwa. Eżattament, mela il-pensjoni tat-Teżor u l-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Hemm artiklu fil-liġi tas-Sigurtà Soċjali illi inti meta tkun eliġibbli għal pensjoni tat-Teżor u l-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali flimkien ma jistgħux jaqbżu l-ogħla żewġ terzi ta' pensjoni li jħallas il-pajjiż. Issa nafu li jkun hemm ċertu pensjonijiet tat-Teżor skont il-grad li tkun fihom u allura ikunu għoljin u flimkien il-pensjoni tat-Teżor u l-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali xorta jaqbżu żewġ terzi, imma dak li inti ħaqek mit-Teżor se tieħdu. Min-naħa tas-Sigurtà Soċjali titħallas dik li ngħidula il-flat rate u mhux il-full 2/3 tal-pensjoni għax flimkien kif kif għadni kemm fissirt, iż-żewġ pensjonijiet ma jridux jaqbżu iż-żewġ terzi. Ħafna każijiet meta l-persuna tkun eliġibbli għal pensjoni tat-Teżor għax tkun ħadmet mal-gvern jew inkella tkun ħadmet f'entità oħra. Jew jekk inkella tkun ħadmet mal-gvern qabel ċertu sena, qabel 1979 hemmhekk tkun eliġibbli għall pensjoni tat-Teżor u tkun irtirajt f'ċertu pożizzjoni dik il-pensjoni tat-Teżor tiegħek tkun għolja. Imma mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali tirċievi il-flat rate. Ekku, mela 50617000 tixtiequ tagħmlu kuntatt magħna, xi ħadd ieħor għalilna dejjem tgħidu li pensjoni mhijiex taxxabbli, jien għandi 1128 euro kull 4 ġimgħat, it-taxxa ser tinqata' f'Novembru u f'Diċembru jien armla u tatna n-numru tal-karta tal-identità. Fil-verità mhijiex taxxabbli mill-pensjoni tagħha sinjura, rajt illi minnaħa tas-sistema tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali ma tinqatalix taxxa, jista' jkun fl-imoddi kien hemm xi istruzzjonijiet mill-persuna stess sabiex tinqatala xi taxxa mill-pensjoni. Istruzzjonijiet lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Min-naħa tiegħi ħadd ħsieb minħabba dak l-SMS ukoll illi inneħħu dawk l-istruzzjonijiet sabiex ma tinqabadx bit-taxxa minħabba l-fatt illi il-pensjoni li għandha mhijiex taxxabbli. Nafżaw koll imma biex tgħaddi għand it-taxpayer service sabiex jew inkella ċempel 153 u titlob għat-taxpayer service, jaqbdu għam għat-taxpayer service. Sabiex jekk hemm xi istruzzjonijiet min-naħa tat-taxxa biex titħallas
it-taxxa minn hemmhekk tagħmel l-arranġamenti meħtieġa mal-Kummissarju tat-Taxxi Interni through it-Taxpayer Service sabiex dik it-taxxa jekk idħul tagħha ġej minn pensjoni biss ma tinqabadx fit-taxxa. Kont se nistaqsik x'inhi raġuni li tinqata' t-taxxa mill-pensjoni allura? Jew li persuna titlob li tinqata' l-taxxa mill-pensjoni? Jista' jkun mela li tinqata' l-taxxa mill-pensjoni minħabba l-fatt li l-persuna tkun għamlet xi arranġamenti mad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali biex tinqata' l-taxxa. Minħabba illi mal-pensjoni ikun hemm dħulijiet oħrajn. Bħal pereżempju xi dħulijiet minn dividendi, xi dħulijiet minn kirjiet. U allura dawk imbagħad flimkien jagħmlu ammont ta' taxxa. Jekk dejjem taqbes il-brackets tat-taxxa. Imma f'dak il-każ lis-sinjura min-naħa tad-dipartiment hemm ta' istruzzjonijiet biex ma tiqax fuq il-pensjoni biss kif inhi żgur ma tinqabadx taxxa kif dejjem ngħidu, imma jekk għandha xi dħulijiet oħrajn importanti li titkellem mat-Taxpayer Service sabiex hi tiċċekkja jekk dawk id-dħulijiet l-oħra humiex diġà qegħdin jiġu ntaxxati jew le. Kemm ma ħelwin it-telespettaturi tagħna xi ħadd qalilna nibda b'ringrazzjament tal-informazzjoni li tipprovdulna waqt il-programm Niskata. Jien ngħid grazzi lilkom tal-li segwuna u tal-li tagħmlu kuntatt magħna. Fl-2019 temmejt il-Masters fil-Malti mal-Università ta' Malta bħala student full-time. Minn barra l-benefiċċju tal-Get Qualified illi rċevejt hemm xi benefiċċji oħrajn relatati mal-bolol jew taxxa jekk jogħġbok. Jien għallim fi skola tal-gvern għallinna minnu u tagħna n-numru tal-karta tal-identità. Mela, ftit ġimgħat ilu tkellimt fuq credits varji li jitħallsu taħt l-għad dwar is-sigurtà soċjali. Wieħed mill-pillars tal-credits li jitħallsu taħt din il-liġi huwa li jekk inti jekk tkun qed tistudja skont il-level, skont l-MQF level, hemmhekk għandek numru ta' kontribuzzjonijiet kreditati għal perjodu li għamilt full-time student. F'dan il-każ, is-senjur jew is-senjura, il-persuna, qiegħda titkellem fuq masters. Il-masters jaqa' taħt l-MQF level 8. F'dak il-każ, u skont il-liġi tas-Sigurtà Soċjali għal kull sena li għamlet fl-istudju din il-persuna se jkollha 26 kreditu tal-bolla. Ġifieri se jkollha 26 bolla mħallsa kull sena għal żmien li damet tagħmel il-masters, damet tistudja sabiex tikkwalifika fil-Masters, MQF Level 8. Tajjeb, mela aktar SMSs jiena nieħu benefiċċju ta' carer għax għandi l-ġenituri għandhom aktar minn 80 sena li jgħixu miegħi, tista' tgħid li jekk jogħġbok jekk il-bolla titħallas lix jew irrid inħallasha jien għax ċempluli mill-customer care ta' Social Security u qaluli illi la titħallas li u lanqas nista' nħallas il-bolla. U jekk titħallas li tintbat li xi formola ta' speċi ta' rċevuta għax min jgħid li ħaġa u min jgħid li oħra għadilna sinjura. Pillar ieħor ta' credits li jaqgħu taħt il-lat dwar is-sigurtà soċjali. Se nkun qed infisser il-carers allowances u kif ukoll l-emendi li għamilna anke matul il-budget tal-2023. L-emendi li daħlu permezz ta' dan il-budget, l-aħħar budget. Il-carers allowances u l-increase carers allowance daħlu fis-seħħ fl-2017. Ġifieri dak kien hemm riforma sħiħa, il-carers allowance u l-increase carers allowance jolqtu lil dawk il-persuni illi jkunu qegħdin jieħdu ħsieb xi qarib fl-istess residenza tagħhom u skont questionnaire mediku Bartel Index jew Mini-Mental State Examination hemmhekk joħroġ id-dipendenza tal-pazjent. Jekk hux fully dependent jew inkella hux partially dependent, jekk inti għandek dipendenza għolja, f'dak il-każ il-persuna, il-carer ta' dak ir-relative tirċievi l-Increased Severe Disability Assistance, jekk inti għandek dependent, jekk il-pazjent huwa ta' dipendenza medja, f'dak il-każ il-carer tal dak ir-relative tirċievi il-carers allowance mhux l-increased. Iżda, magħhom dan hemm marbut ukoll kreditu tal-bolla. Għax inti, waqt li tkun qed tirċievi carers allowance jew increased carers allowance, huwa pretis illi inti qed tieħu ħsieb lil pazjent 24 sija kuljum taħt l-istess saqaf u allura ma tistax taħdem. Ekku. Meta ma tkunx tista' taħdem, allura dawn l-allowances jippremjawk bi kreditu tal-bolla. Sal-2022, sabiex inti tiġi eligibbli għal kreditu tal-bolla waqt li tkun qed tirċievi l-carers allowances, rid tissodisfa average ta' 20 bolla fis-sena matul il-ħajja ta' xogħol tiegħek qabel ħriġt biex tieħu ħsieb lill-pazjent. Qabel waqaft mix-xogħol biex tieħu ħsieb lill-pazjent. L-average ta' 20 rajna li nniżluh għal 15
il-kontribuzzjoni fis-sena, leverage ta' 15 il-kontribuzzjoni fis-sena matul il-ħajja ta' xogħol tiegħek sabiex inti tiġi eligibbli għal kreditu tal-bolla matul iż-żmien li inti tkun qiegħed tirċievi l-carers allowance jew l-increased carers allowance. Barra minn hekk, min laqqas dan huwa permezz tal-budget tal-2023. Min laqqas jissodisfa leverage ta' 15 kif għadni kif fissirt, xorta dak li jkun il-beneficjarju tal-carers allowance jew tal-increased carers allowance sa jkollu sa massimu ta' 4 snin imħallsin bħala credits, ġifieri imħallsin bolla mħallsa mill-gvern. Ħalli kulħadd jifhimni x'qiegħed ngħid. Irċevuta le ma toħroġ, għax inti irċevuta toħroġ jekk tkun qed tħallas xi ħaġa. F'dak il-każ il-kreditu tal-bolla nista' nassigura lit-telespettaturi lil persuna li kitbitilna, li batitilna, f'dak il-każ meta tasal għal pensjoni dawk is-sistemi teknoloġiċi tagħna tad-Dipartiment ta' Sigurtà Soċjali itellgħu minnu fih dawk il-kreditu tal-bolla u jiġu meħudin in konsiderazzjoni meta il-persuna tasal għall-età pensjonabbli tagħha u titħallas pensjoni. George, irċevejna anki messaġġ issa daħal minn persuna għalli ħajjanġela dwar dik li qalet li qed tinqatala t-taxxa f'Diċembru jien ukoll irċevejt statement. Ġifieri li qed tinqatalu it-taxxa ħalli narerna xilix niftaħ il-messaġġ għax dawn huma messaġġi li jkunu qed jidħlu dirett bħalissa. Għalli narċevejt statement li ħadd inqatali t-taxxa, però qaluli li ħarġu statement ħżiena mid-dipartiment. Jista' jkun niċċekkja minħabba li hija xi ħaġa relatata ma' taxxa u f'dak il-każ inkun nista' nagħti aktar informazzjoni fil-programm li jmiss. Ekku, ħanaddi għall-aħħar SMS, ħaniftaħ il-linja tat-telefon. Jekk hemm xi ħadd jixtieq jagħmel kuntatt magħna kull ma fadlinna 4 minuti, ġifieri għandna ċans nieħdu telefonata jew tnejn. Mela xi ħadd qalilna ilhom biex jagħmlu li revision of pension minn Novembru tal-21. Qalu li peress li fejn kont naħdem għalilhom li l-post tiegħi ta' legal secretary madux ma jistgħux jagħmlu li xejn. Allura il-gvern ma jistax jaħdem li hu this is pure injustice qed jgħidulna. Dal-SMS ħallejtu minħabba l-fatt illi l-persuna ma ħallinniex dettalji tiegħu. Ġifieri ma ħallinniex ID card number tiegħu. Minħabba f'hekk ma nistax niċċekkja l-każ. Provajna naraw nċemplulu bil-numru tat-telefon? Eżatt, provajna nċemplulu bil-numru tat-telefon li jitla mal-SMS u ma qabadna ħadd. U provajna għal darba darbtejn tlieta. Ġifieri ma rispondina ħadd. Il-persuna ngħidlu sabiex jekk hemm bżonn jibgħatilna l-ID card number sabiex inkunu nistgħu niċċekkjaw. Mela, ħalli nfakkar lit-telespettaturi li batilna dan il-messaġġ. Importanti li meta tibatu jew it-telespettaturi kollha meta tibatu l-SMSs, importanti li tibatu n-numru tal-karta tal-identità. U għalhekk ngħidulkom SMSs biss, għax l-SMSs li tibatu intom fuq 5067000 imorru dirett għand is-Sur Cremona u jien nirċevihom meta naslu biex nagħmlu propju anki din l-insert. Ikunu qegħdin jgħinuna fl-istess ħin għax ma konniex għalfejn noqogħdu nċemplu biex niċċekkjaw x'inhu l-ID number. Dal-każ laqqas ma ġibna. U minn hawnhekk nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lin-nies kollha fid-dipartiment tal-għajnuna li jkunu qegħdin jagħtu lilna u lit-telespettaturi. Għandna żewġ telefonati fil-qosor kemm jista' jkun, nirrispondukom it-tnejn. Ħanibda bl-ewwel telefonata. Il-wara nofsinhar tajjeb. Lilkom ukoll. Insemulek. Hello? Għajdilna, qed nisimgħak. Mela, ħanajdlek, nixtieq nistaqsih. Il-commuted pension ta' senior civil servants, scale 1 to 4. Iva? Daka kienet ħareġ il-gvern proċess biex dawk li għal over 72. Iva? Jieħdu parti minn dik il-commuted pension progressively kull sena. Ekku. Għaliex bej scale 1 u 4 maħniex nirċievu dik il-differenza. Mela, ħanfissirlek ta' Għajat naqrax ma tanx tinstama. Iva, ħajispiegalek. Grazzi, tista' taqta' sinjur. Grazzi. All right. Grazzi. Mela, saru emendi fl-aħħar budget. L-aħħar emenda li saret fil-budget tas-sena 2022. Tajjeb illi ngħidu illi il-parti kommutata tiġi meħuda konsiderazzjoni meta tiġi biex tinħadem pensjoni tat-teżor. Dik li il-persuna ikun bih bħal sinjuru bħal persuni li jkunu jirċivu pensjoni tat-teżor se jkunu qegħdin jifhmun. Tajjeb illi ngħidu
illi sa ftit ta' snin ilu konna ninjoraw meta persuna telħaq 72 sena, konna ninjoraw sa 50% ta' dik il-parti kommutata sabiex terġa' tinħadem il-pensjoni tas-sigurtà soċjali u naraw jekk il-persuna jkunx ħaqqu żieda fil-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Saru emendi għal sentejn infila u dik il-parti kommutata għal dawk li jkunu laħqu 72 sena u jkunu qegħdin jirċievu pensjoni tat-teżor qegħdin ninjorawha 100%, ġifieri mill-2021 jew 22 il-qudiem dik bdiet tiġi injorata sħiħa. Issa s-senjur semma minn scale 1 sa scale 4. Fil-bidu tal-programm semmejt jiena illi lat dwar is-sigurtà soċjali jipprovdi illi il-pensjoni tat-teżor u l-pensjoni tas-sigurtà soċjali flimkien ma jistawx jaqbżu l-ogħla pensjoni taż-żewġ terzi. Aħna nafu illi skont il-grat li tkun il-pensjoni tat-teżor iktar ma tkun fi grat għoli, il-pensjoni tat-teżor iktar se tkun għolja. U allura fil-każ tal-mistoqsija tas-sinjur il-pensjoni tat-teżor tiegħu jekk qed jitkellem fuq tiegħu hija jekk semma dawk l-iskali hija għolja. U allura ma tistax anka meta qed jiġi injorat 100% ta' dik il-parti kommutata, xorta mhux qed jibbenefika minnaħa ta' pensjoni tas-sigurtà soċjali. Għax il-pensjoni tas-sigurtà soċjali l-flat rate, plus dak li qed jirċievi bħala pensjoni tat-teżor jisbokkaw ħafna aktar mill-ogħla pensjoni taż-żewġ terzi li jħallas il-pajjiż. U hemmhekk inkunu qegħdin nitkellmu fuq sostenibilità u kif ukoll distribuzzjoni tal-pensjonijiet tas-sigurtà soċjali madwar il-poplu kollu. L-aħħar telefonata l-wara nofsinhar tajjeb, hello. Hello lilkom ukoll. Nixtieq insaqsi xi ħaġa lis-senjur. Għajdilha. Ara, jien għandi raġel baqa' jaħdem sewwa u jieħu l-pensjoni u jieħu l-paga wkoll. Issa, jiena dejjem li semektejt li mill-pensjoni ma jaqtawx taxxa. Issa jiena r-raġel mill-pensjoni jaqta' xi 200 fuq xi ħaġa hekk insomma. Ser infissirlek. Issa, peress li għax qed jaħdem, dawk joddu ilu flimkien jew il-pensjoni. Ħanfissirlek ħalli tista' tismani m'għandekx għalfejn tibqa' fuq il-linja ta' se nfissirlek. Thank you. Grazzi, Sinjura. Mistoqsija tajba ħafna, Angela. Din il-mistoqsija hija li sal-2021 meta persuna jkun pensjonantu beda jaħdem, id-dħul mill-pensjoni u dħul minn xogħol jingħaddu tnejn flimkien u r-riżultat skont jidħol fil-brackets tat-taxxa hemmhekk titħallas it-taxxa. Dak qed ngħid x'kien jiġri sal-2021. Mill-2022 il-Gvern ikkommetta illi bil-mod iż-żewġ dħulijiet mill-pensjoni u mill-impjieg mix-xogħol ma jibqgħux jingħaddu flimkien meta tiġi biex tiġi kalkulata it-taxxa. U allura mill-2022 beda jiġi injorat 20% affinijiet ta' ħlas tat-taxxa. Fl-2023 dawk l-20% telgħu għal 40%, ġifieri minn dis-sena qed jiġi injorat 40% għal finijiet ta' taxxa minn dak id-dħul. Bil-mod dawk l-40% se jkunu telgħu 100%. Ġifieri s-sinjura dik hija mistoqsija importanti ħafna sal-2021 iż-żewġ dħulijiet kienu jingħaddu flimkien u tara f'liema brackets ta' taxxa tidħol mill-2022 il-qudiem il-Gvern ikkommetta li bil-mod jibda jnaqqas dik it-taxxa fl-2022 qed jinjora beda jinjora 20%, fl-2023 qiegħed jinjora 40%. L-20% tela tal-40%. Ħani konkludu hawnhekk Ġorġ għassarilna l-ħin 50617000 jekk intom tixtiequ li tagħmlu kuntatt magħna. Is-Sur Cremona jerġa' jkun magħna bħalhom 8 fl-istess ħin. Grazzi lilkom. Aħna ftit tarif pubbliċitarju.